Għaddej ġmielu x-xogħol fuq l-ewwel solar tal-binja tal-Kunsill Lokali tal-Furjana li se jibdel il-post li ma kienx qiegħed jintuża f'ċentru ġdid ta' matul il-jum għall-anzjani biex ikomplu jgħixu fil-komunità. Dan il-proġett jinkludi xogħlijiet biex il-binja tkun aktar aċċessibbli bl-installazzjoni ta' lifts ġodda u toilet aċċessibbli. Il-proġett se jinkludi wkoll kiċina ġdida u kamra għal rikreazzjoni biex l-anzjani ikollhom post adekwat fejn jissoċjalizzaw. Il-post se jkollu wkoll assistenza ta' carer għal dak kollu li jkun meħtieġ mill-anzjani. U ppjanat li appena kif iċ-ċentru jibda jilqa' fih l-anzjani, dawn se jibdew jingħataw korsijiet bażiċi anki biex il-ġurnata tagħhom tkun iżjed mimlija attività. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat minn fondi Norveġiżi u lan tiegħu biex fil-komunità tal-Furjana jinħoloq spazju fejn l-anzjani jħossuhom aktar parteċipi fil-komunità. Is-Sindku tal-Furjana, Vincent Borg, għal il-proġett mistenni jkun inawgurat u miftuħ għall-anzjani fil-bidu tas-sena d-dieħla. Day center għall-anzjani biex tikkomplementa is-senior citizens li għandna fil-Furjana. Ma dawk il-biċċa kbira jiftħu fil-għaxija. Aħna qed nikkejtorjaw għal-ħin ta' filgħodu. Il-Missru anzjanata attiva ġewwa Tjena Bera spjega f'proġetti bħal dawn huma xhieda tal-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Il-proġett għandu il-potenzjal li joffri kwalità ta' ħajja tajba lil persuni anzjani ġewwa l-komunità. Preżenti wkoll isegwu x-xogħlijiet li għaddejjin kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u għall-Fondi Ewropej. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari Elisin Serafa Ġifelli faħret il-Kunsill Lokali tal-Furjana li jgħaref il-bżonnijiet tal-komunità anzjana fil-lokalità tiegħu u ħadem favur dan il-proġett biex jitejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-residenti. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet tenna li l-għan ta' dan il-proġett u li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tal-Furjana billi titnaqqas l-esklużjoni soċjali u jiġu offruti opportunitajiet ta' tagħlim tul il-ħajja u attività fiżika.